Injorati u bqajna bla ebda laqa mal-kap eżekuttiv tar-Residenza ta' San Vincenz. Hekk sostniet ma' Net News il-President tal-Allied Healthcare Workers Union Esmeralda Borġa Zoppardi fej qalet li talbiet biex jiltaqgħu mas-CEO ilhom isiru iżda waqgħu fuq widnejn torox. Inni mill-9 Diċembru u r-risposta kienet li imħabba recognition li ma tridniex nidħlu hawnhekk u jiena nemmen li recognition u mhux li aħna union iffurmata u rreġistrata għandna dritt bħal kwalinkwa union oħra. Il-Union tal-Allied Healthcare Workers qalet li se jibqgħu jaħdmu biex l-awtoritajiet jisimgħu il-karbiet tal-ħaddiema li jaħdmu f'San Vincenz, karbiet li għadhom sal-lum mhux mismuha. Dawk preżenti qalu li l-Union issa ilha reġistrata bħala Union Indipendenti mill-24 ta' Novembru li għadda. Bħala wieħed mill-objettivi, il-Union qalet li trid li tinżamm pożizzjoni ibsa mal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex il-ħaddiema jkollhom titjib fil-kundizzjonijiet tax-xogħol. L-Allied Healthcare Workers Union qalet li se tissokta bil-ħidma biex jitnaqqas il-prekarjat, xi ħaġa li issa saret materja komuni fil-konfront tal-ħaddiema tas-saħħa u b'mod partikolari dawk li jaħdmu fir-Residenza ta' San Vincenz.